This will remain the house of every person in Europe. Together we must stand up for the politics of hope, for the dream that is Europe. President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, is-sena tajba u grazzi li aċċettajt li tkun fuq .eu. Grazzi ħafna kit lilek ukoll. Qabel eżatt intemmet l-2024 kont fil-Google Search of the Year. Kif ħassejtek qabel xejn? L-ewwel qasem minta għax l-ewwel ħaġa li rajna huwa li kien hemm il-vuċi tiegħi u vuċi li ttieħdet minn diskors li kont għamilt ħafna xhur qabel naħseb fil-bidu tas-sena fejn 2024 ħadd tkun qisha tista' tgħid sena ġambo għall-elezzjonijiet u daħaduha u poġġew ritratt tiegħi nivvota fl-iskola ta' taslima fl-elezzjoni ta' Ġunju. 2024 will be the biggest global election year in history. U kif rajtat il-Marelli, ġibiri minn tant vuċijiet di ħadu ma spiċċat ek u ek għatfall tiegħi nista' ngħidlek kienet xi ħaġa sorpriża u nispera li di twassal ukoll li kull min jistudja l-elezzjonijiet, jivvota, jipparteċipa, iħossu onorat li kien hemm Malta parti minn dis-sena kollha fejn saru elezzjonijiet bħal tagħna. Ovvjament ġabuk għax l-elezzjonijiet kienu fost l-iktar li fittxew in-nies fuqhom fosthom l-elezzjonijiet li kellna tal-Parlament Ewropew is-sena li għaddiet. Inti personalment x'fittxejt l-aktar fuq Google is-sena l-oħra? Ftit simili, mela jena nfittex ħafna affarijiet, jiena dejjem fuq il-telefon min jafni, infittex ħafna affarijiet, meta jkun hemm xi elezzjoni f'parti partikolari tad-dinja ħan istudja fuqha, ħan nara kif ikun ir-riżultati, inqum bil-lejl biex nara fejn waslu, ġifieri verament inħobb nagħmel dawn l-affarijiet. Lejn l-aħħar tas-sena jien insajjar, ġifieri pruvajt infittex ftit riċetti ġodda għall-ikla tal-miliet u għall-ikla tal-lejlet il-miliet, ġifieri Christmas Eve, dik xi ħaġa li għamilt, ġifieri inħobb nara kif se nsib ċertu affarijiet. Ħalidlu fuq din is-sena, hija sena forsi mhux daqstant diffiċli bħas-sena għaddiet ikun hemm min jargumenta x'kellna l-elezzjonijiet, kellna t-tkomplija tal-gwerra fl-Ukrajna, l-konflitt f'Gaza, ħafna kwistjonijiet. Kif qed tħares lejn din is-sena? X'inhuma l-isfidi ewlenin li qed taħseb li ħajkiddu l-aktar lill-Unjoni Ewropea u x'inhuma l-opportunitajiet? Għonet, meta nħarsu lura lejn is-sena 24 kienet waħda diffiċli, kif għadd konflitti kullimkien, kien hemm affarijiet sbieħ ukoll tajjeb li nsemma u forsi b'relatata ma' Malta pereżempju għal kapolavur ta' Nila Ġus, jiġifieri dik xi ħaġa wkoll li aħna vera fittixna, followjajna u nkunu vera proud b'eroj Maltin bħalu. 2025, sa jkollna, jiena qatt ma nipprova nipprevedi sena kif sa tkun għax jekk hemm xi ħaġa li tallimt huwa la qatt ma tista' tipprevedi. Min kien qalli ftit ġimgħat qabel il-gwerra bejn il-ġifieri meta r-Russja invadiet l-Ukrajina, jien kont hawnhekk f'dan l-istudio, President ġdid tal-Parlament Ewropew, min kien qalli li ħankun qed inqatta' ħafna mix-xhur u mbagħad snin tal-presidenza tiegħi inħares lejn konflitt għal ieħor. Jekk hemm xi ħaġa li nixtieq nara huwa iżjed gvernijiet stabbli fl-Ewropa, iżjed leadership, iżjed kuraġġ biex inkunu nistgħu ngħinu il dawk il-ġirien tagħna, pajjiżi li għaddejjin minn perjodu diffiċli ħafna, li għaddejjin minn gwerer, li għaddejjin ukoll minn sfidi ta' klima, sfidi ta' industrija li qed titlaq mill-Ewropa, sfidi ta' businesses żgħar li qed ibatu, sfidi ta' familji li għadhom sal-lum ma jistgħux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Din hija responsabilità tagħna. Aħna il-core function tagħna bħala MEPs u leġislaturi hija li ngħaddu l-liġijiet. Li nkunu nistgħu nażlu dawk il-liġijiet li ser jagħmlu l-ħajja fil-kastana tal-Maltin u l-Awċin ftit iżjed sikura, ftit iżjed tista' tgħid qalbina, ftit iżjed ħienja u ftit iżjed fejn jistgħu jgħidu li jien ma tħallejtx lura f'din is-sena. Dak li nixtieq jiena mid-2025. Dawk li tiseguna bħalissa b'mod konkret u tangibbli kemm dan il-kliem jista' verament jgħidu isma' vera qed nara riżultati mill-politiċi li qed jirrappreżentawni fl-Unjoni Ewropea fil-Parlament.
L-iktar ħaġa li tkidni huwa li nżur skejjel għax jien inħobb ħafna nżur l-iskejjel speċjalment għax aħna nivvotaw ta' 16, jiġifieri iż-żgħażagħ tagħna kif joħorġu mis-sekondarja ikollhom id-dritt tal-vot u kunu jistgħu joħorġu għall-politika. Dik hija tista' tgħid il-ħolma tiegħi li nhar iżjed żgħażagħ involuti joħorġu għall-politika u jivvotaw li iżjed ħaġa importanti. U din jistaqsu ili jgħiduli imma jien tajt qalbi jew il-politiċi kollha l-istess jew il-politika mhijiex dik il-forza tat-tajjeb. Il-messaġġ tiegħi huwa taqtax qalbek li dak mhux vera, li tħallux dawk l-istejjer li jintkom taraw jew il-battibekki li jintkom issegwu meta tkunu fuq l-internet u taraw l-aħbarijiet li ġejjin skont minn fejn tarawhom u tajdu mela ara il-politiċi huma kollha l-istess. Mhumiex kollha l-istess, il-politika hija dak li aħna nużaw il-mezz li bih nażaw biex il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin tkun aħjar. Jiġifieri meta hawnhekk ser nivvotaw biex iżjed fondi jiġu għall-Ewropa, meta għal Malta, meta hawnhekk ħanivvotaw biex is-sajjieda tagħna, il-bdiewa tagħna, il-businesses tagħna jħossu li għall-inqas ir-regoli tagħna mhux qed jinbuttawhom l-isfel imma jolluhom il-fuq. Meta lill-istudenti tagħna ngħidulhom hemm programmi Ewropej li intkom tistgħu tmorru tistudjaw barra, tistgħu taħdmu barra, l-opportunitajiet huma kbar. Ħarsu lejn it-Taljani kif jagħmluha, ħarsu lejn il-Ġermaniżi, ir-Rumeni, ċipriotti, il-Portugiżi kif jagħmluha. Maltin nista' nagħmlu hekk u nistgħu nagħmlu iżjed. Xi kultant kif jiena nibża li nqattaw ħafna ħin nitkellmu fuq dak li ma jaħdimx u ninsew nitkellmu fuq dak li jaħdem u fejn nistgħu nagħmlu aħjar. Naħseb dan hu l-messaġġ li ntbagħat mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Poplu Malti Wawċi għandu t-tama. It-tama li pajjiżna jista' jimxi għall-aħjar, jista' jkun aħjar, nistgħu nkunu aħna kollha aħjar. Ir-rwol tiegħi u r-rwol ta' sħabi huwa proprju biex nagħmlu l-ħajja tan-nies ta' madwarna u dawk li nirrappreżentaw aħjar bil-liġijiet li ngħaddu u b'dak li nagħmlu. Responsabilità hija tiegħi u tal-kollegi tiegħi. Huwa dik ir-responsabilità li ġejna li fdawna biha il-Maltin u l-Awċin fid-9 ta' Ġunju li għadda huwa dak li aħna nġorruh kuljum għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-accountability tiqaf bina u magħna. Semmejt il-liġijiet, il-votanti se jiġġudikawkom fuq il-liġijiet li se tgħaddu. U din is-sena naf li hemm imħejjija programm ta' liġijiet li ħadd iddiskutu u potenzjalment tgħaddu minn din il-binja tal-Parlament Ewropew. Li huma l-aktar li inti ħerqana fuqhom li possibilment anke se jaffettwaw il-ħajja taċ-ċittadini kollha kemm Maltin u l-kumplament tal-Ewropa relatati mal-ekonomija, l-għoli tal-ħajja, tibdil fil-klima, l-immigrazzjoni. L-ewwel nett ħanamel distinzjoni bejn dawk il-liġijiet li ħanivvotaw fuqhom biex jitlu fis-seħħ u dawk il-liġijiet li diġà votajna fuqhom fl-24 u ser jitlu fis-seħħ fit-2025 għax jiridu jiġu trasposti. Għalfejn ngħid hekk għaliex hemm liġijiet li huma tqal u allura hemm bżonn li naħdmu flimkien il-Parlament Ewropew, il-membri tal-Parlament Ewropew minn Malta u Għawdex, il-Gvern Malti, kull ministru li jirrappreżenta l-Gvern li jkun qed jinnegozja dawk il-liġijiet. Inħarsu lejn liġi din jekk tidħol kif se taffettwa lil Maltin u l-Awċin, ser tkompli taffiġhom jew ser tgħinhom. Lan tagħna huwa li ngħinu u l-iktar ħaġa li nistgħu nagħmlu u l-aħjar ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li nitkellmu ma' xulxin, narfu l-isfidi x'inhuma u kif jagħmlu pajjiżi oħra jgħidu isma' di ħadd tkun problema, narfuhom mill-ewwel u inżommu għall-bogħod. Meta nitkellmu fuq l-impatt fuq is-servizzi finanzjarji, jiġifieri dik jkollha impatt fuq dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tas-servizzi finanzjarji, fil-qasam tat-tibdil fil-klima, it-targets. Hemm bżonn li Malta tibqa' lejn l-aħħar tal-scoreboard meta nitkellmu fuq l-innovazzjoni. Jien nixtieq li Malta ma tibqax il-21 mis-27 tal-pajjiż li tinvesti fl-innovazzjoni meta aħna tant ninvestu fl-edukazzjoni tagħna nistgħu nagħmlu aħjar. Naraw l-università, l-istituzzjonijiet terzjarji nistgħu ninvestu ħafna hemm. L-immigrazzjoni u s-sigurtà. U s-simplifikazzjoni. Simplifikazzjoni ħan ippruvaw nagħmlu l-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Awċin iżjed faċli. Dan u dak kull fejn immur f'Malta u Għawdex f'kull lakalet jgħiduli isma' l-liġijiet tagħna huma diffiċli biex nimplementaw. Dak li jaħdem fil-Ġermanja ma jaħdimx f'Malta. Għandhom raġun, irridu nagħmlu aħjar. L-immigrazzjoni. Għaddejna liġijiet
għadhom ma daħlux fis-seħħ, għandhom jagħmlu sitwazzjoni f'Malta ftit iżjed faċli, l-isfida tista' tittaffa, il-politika ta' ritorn jiġifieri jekk inti m'intix eliġibbli għal protezzjoni tista' tiġi ritornat lejn pajjiżek, li r-responsabilità tal-pajjiż tagħna jiġi maqsum mal-pajjiżi l-oħra u li aħna ma nħallu qatt ninsew li qed nitkellmu dwar persuni umani li qed iħarsu lejn l-Ewropa bħala post fejn għandhom id-dritt min għandu dritt għal protezzjoni. Dik il-protezzjoni aħna natuha. U mbagħad is-sigurtà. Kull fejn tmur fl-Ewropa, kull min tistaqsi jgħidlek jiena nibża li s-sigurtà tiegħi ser tonqos fis-sena 25. U s-sigurtà mhux biss qed nitkellmu f'termi ta' gwerer, ta' armi, ta' militar, imma s-sigurtà online, is-sigurtà fit-toroq tagħna, is-sigurtà u l-protezzjoni tagħna kontra l-vjolenza domestika. Nixtieq li mhux dejjem nitkellmu dwar il-vjolenza domestika pereżempju fuq in-nisa fit-8 ta' Marzu biss. Nixtieq li aħna nagħmlu iżjed. Il-Maltin u Għawċin mhumiex protetti biżejjed. X'nistgħu nagħmlu meta nħares lejn il-problema kbira li għandna fil-pajjiż tagħna ta' droga pereżempju, x'nistgħu nagħmlu? Mhux nitkellmu biss dwar inċentivi fiskali, imma kultura soċjali li aħna rridu naħdmu ħafna fuqha fil-komunità. Naħseb dan u dak kollu li meta naħdmu fil-Parlament Ewropew xi kultant ninsew li dan kollu ser jaffettwa lil kull Malti u Għawċi. U responsabilità tagħna tiegħi ħandaħlek naqra miegħi wkoll tiegħek ukoll Kit huwa li nwasslu dal-messaġġ li nistgħu nagħmlu d-differenza u ma nħallu lil ħadd waħdu. President, xtaqt insaqsik biex twassal messaġġ tiegħek hekk kif bdejna din is-sena ġdida lil dawk kollha li tiseguna. Kull sena nirrispondi l-istess, imma naħseb din is-sena għandha tista' tgħid anglu iżjed diffiċli jew il-fokus irid ikun ikbar fuq il-paċi, fuq il-ġustizzja u fuq id-dinjità tal-bniedem. Naħseb li għad baqalna ħafna x'namlu u din is-sena għandna naħdmu ħafna biex naraw li l-paċi jirrenja fil-kontinent tagħna. X'tiġik f'moħħok meta dawk li ssint dawk it-tliet kelmiet? Li rridu naħdmu ħafna, li għad baqalna ħafna x'namlu, li l-paċi fl-Ewropa fejn qabel konna naħduha for granted, ma nistgħux nibqgħu naħduha for granted. Li l-libertà fejn qabel konna naħduha for granted u ħdimna ħafna biex dħalna fl-Unjoni Ewropea, ma nistgħux nibqgħu naħduha for granted. Li l-protezzjoni tal-ġurnalisti, tal-medja, ma nistgħux nibqgħu naħduhom for granted. Li meta ħana ngħidu li rridu li l-proċessi tagħna fil-qrati biex nipproteġu lil kulħadd ikunu iżjed aperti u li kulħadd iħossu protett, ma nistgħux nibqgħu ngħidu hekk fi-2024-2025. Nistgħu naħdmu ħafna. Għandna ħafna x'nagħmlu ma looking forward ħafna. President, nawguralek ħafna affarijiet sbieħ għall-2025. Grazzi. Lilek ukoll.